Nifs ġdid għal-lokalità. Hekk sostniet ma' One News is-Sindku tal-Imsida Margaret Baldacchino ċafaj dwar ix-xogħlijiet li Infrastructure Malta bdiet fatt ta' lokalitajiet bil-bini mill-ġdid ta' toroq residenzjali. Bħala kunsilli qed ingawdu, speċjalment aħna tal-Imsida, minħabba li għandna ħafna toroq li minħabba traffiku u l-kostruzzjoni li għaddejja, għandna ħafna toroq li bħala kunsill ma stajniex nagħmluhom. U bekk, ovvjament il-Gvern tagħna Nifs ġdid u żgur ir-residenti qed jieħdu pjaċir. Wara li ħarġet sejħa għall-offerti biex jinbnew mill-ġdid 120 triq residenzjali, ftit tal-jiem ħarġet sejħa oħra għal 170 triq b'investiment ta' 70 miljun euro. Fost 11 triq li huma ppjanati li jsiru fl-Imsida, hemm triq il-Roq, triq Nazju Falzon, triq is-Sarġ fost oħrajn. Ix-xogħol jinkludi bini ta' bankini u sistemi ġodda ta' ġbir tal-ilma, pedamenti, tarmak, sinjali ta' traffiku u sistemi ta' sigurtà. Is-Sindku ta' Ħalaxa Darren Abela spjega kif din kienet ix-xewqa ta' kull kunsill bir-residenti jgawdu minn toroq ġodda flimkien ma' bankini adekwati. Semma kif fost it-toroq insibu triq Santa Marija li s-simbolu ta' Ħalaxa għax fiha jittellaw bosta attivitajiet. Triq hija triq prinċipali li l-Knisja twassal għal Birdeb. F'dit triq isiru ħafna attivitajiet li proċessjonijiet u affarijiet relatati mal-lokal tagħna. Is-Sur Abela qal li t-toroq se jollu l-livell tal-lokalità. Barra it-triq aħna għandna bħalissa għaddejjin triq il-Gudja wkoll triq Belt Valletta, qed jisir il-proġett tal-bypass ukoll u hemm xi 4 toroq ukoll fiż-żona rurali, bekk il-lokal tagħna ħajavvanza fuq il-livell ta' infrastruttura. Is-Sindku tal-Imtarfa Daniel Attart spjega kif it-tmien toroq li qed isiru fl-Imtarfa qed isiru permezz ta' ħidma sfiqa b'gvern li jwettaq dak li jwiegħed. It-toroq huma l-iktar infrastruttura bażika dak li nużaw ta' kuljum. Għaldaqstant huwa kruċjali li t-toroq tagħna ma jkunu jilħqu il-livell illi jistennew in-nies. It-toroq se jsiru fi żmien adekwat bil-kuntratturi jiġu mmultati jekk ma jlestux fi żmien stipulat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.